Fil-Parlament Ewropew, il-deputat mexxej u Europarlamentari Laburista Alex Agius-Saliba kiseb l-appoġġ ta' organizzazzjonijiet li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mentali biex iservi bħala President konġut tal-Intergrupp tas-saħħa mentali li qed jiġi propost tal-ewwel darba fil-Parlament Ewropew. Huwa kien ilu jitlob lill-Parlament Ewropew biex jitwaqqaf dan il-kumitat speċjalizzat sa mill-leġislatura li għaddiet bilan jitkattar il-bdil tal-opinjonijiet del gruppi politiċi differenti fuq policies relatati mas-saħħa mentali fil-waqt li jgħin biex iħaffef l-iżvilupp u t-tneddija tagħhom. Barra minn hekk, l-Europarlamentari Laburista Tomás Bajjada ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jippromovu konversazzjonijiet miftuħa dwar is-saħħa mentali. Bajjada ħeġġeġ lil kulħadd biex ikun leħen għal dawk li jibżgħu jitkellmu u biex jestendejt lil dawk li qed ibatu fi skiet, tisħiħ fil-responsabilità u azzjoni kollettiva biex tiġi żgurata soċjetà aktar sana u ħanina illum u fil-futur.